L-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Pulizija m'għandu qatt ikun politiċizzat inqas ma jkun hemm intħil mill-Gvern il-proċess ikun wieħed aktar ġust huwa proprju għalhekk li l-proposta li l-għażla tal-Kummissarju ssir biqbil bejn iż-żewġ terzi tad-deputati kif qed tipproponi l-Oppożizzjoni hija proposta aħjar milli jkollok għażla mill-Prim Ministru. Sostna dan Kevin Aquilina, professur fil-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta, f'artiklu ppubblikat fit-Times of Malta. Aquilina jinsisti li l-miżuri proposti mill-Gvern dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija għandhom ikunu konfermati mill-Kummissjoni Venezja. Mal-ewwel daqqatajn jidher illi dak li qed jipproponi l-Prim Ministru Robert Abela huwa konformi ma' dak li qalet il-Kummissjoni Venezja ħlief għal dik il-parti fejn Abela qal illi ser jirrinunzja għal vito. Jekk il-Prim Ministru jiddeċidi li jażel lil kandidat illi jkun ġie it-tieni, awtomatikament ikun qed imur kontra dak li ġie deċiż fil-Public Service Commission. F'kelma waħda ikun uża l-vito xorta waħda kontra l-kandidat illi ġie l-ewwel. Li ma jintużax il-vito għandu jfisser li l-Prim Ministru jaċċetta l-għażla tal-kandidat magħżul mill-Kummissjoni u għandu jippreżenta lill-Kamra tad-Deputati il-kandidat li jkun ġie fl-ewwel post. Għalhekk ma jkunx hemm bżonn li Robert Abela jkun ppreżentat b'żewġ kandidati u jażel wieħed minnhom hu fejn finalment l-għażla finali se tkun tiegħu biss. Kevin Aquilina rakkomanda ċertu proċeduri li għandhom jiġu indirizzati f'dan ir-rigward. Jirmarka fost l-oħrajn li l-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi mhix entità indipendenti għaliex il-Gvern għandu l-maġġoranza. Ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja speċifikament kien saħaq li l-Prim Ministru għandhom jitnaqsulu l-poteri fl-għażla ta' karigi għolja fil-pajjiż, għalhekk preferibilment Abela m'għandux ikun involut f'dan il-proċess tal-ħatra ta' kummissarju ġdid. Kevin Aquilina kiteb illi m'hemm l-ebda trasparenza f'dan il-proċess dan għaliex jidher li l-membri parlamentari mhux se jkunu jafu min miż-żewġ kandidati ġie l-ewwel u x'se tkun ir-raġuni għala l-Prim Ministru għażel kandidatu mhux ieħor, għalhekk il-vot tagħhom mhux ser ikollu l-ebda saħħa. Finalment huwa saħaq illi peress li l-Gvern għandu maġġoranza f'kull kumitat parlamentari huwa evidenti li l-Kummissarju se jkun magħżul bil-Gvern. Rimarki simili għaddihom ukoll l-imħallef irtirat Giovanni Bonello, illi insista li bil-mudell li propona l-Prim Ministru għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija kollox se jibqa' eżatt l-istess. L-imħallef Bonello stqar dan f'kummenti lill-Gazzetta The Malta Independent fejn qal li xorta se jkun il-Prim Ministru li jażel il-Kummissarju tal-Pulizija, avolja fl-apparenza jaf jidher li Abela qed inaqqas mill-poteri li kellu sa issa. Il-fattur determinanti fl-għażla se jibqa' bbażat fuq kemm il-Prim Ministru għandu rieda tajba, sostna l-imħallef Bonello. Huwa kompla billi qal li hija illużjoni meta wieħed jaħseb li jeżisti mudell perfett tal-ħatra ta' kummissarju, filwaqt li jinsisti li fl-aħħar mill-aħħar li jott huwa min se jħaddem din is-sistema, mudell tajjeb f'idejn nies korrotti xorta mhux se jaħdem, jgħid l-imħallef Giovanni Bonello fil-kummenti tiegħu.